Perġessjoni għawija tal-qalb immakulata ta' Marija, la rusa l-mafhuma tiegħek. Jisir la rijiet fi smawiet, jilabbit smetti jisab natek, jikun li b'tertit kif jissemmi ta' flan. Il-mulli bambijak, jibbit kħedġi bostin nisa, u bijak il-fronot ta' ġuftina jisru. Isrimalik Marija bi grazzi d-mimlija, il-mulej u għamijak. Il-birka inti fost il-nisa, un birek il-frott ta' ġuftija ġesu. Isrimalik Marija bi grazzi d-mimlija, il-mulej u għamijak. Il-birka inti fost il-nisa, un birek il-frott ta' ġuftija ġesu. Isrimalik Marija bi grazzi d-mimlija, il-mulej u għamijak. Il-birka inti fost il-nisa, u birka il-frott ta' ġuftija ġesu. Isrimalik Marija bi grazzi d-mimlija, il-mulej u għamijak. Il-birka inti fost il-nisa, u birka il-frott ta' ġuftija ġesu. Isrimalik Marija bi grazzi d-mimlija, il-mulej u għamijak, il-birka inti fost il-nisa, u birek il-frott ta' ġuftija ġesu. Isrimalik Marija bi grazzi d-mimlija, il-mulej u għamijak, il-birka inti fost il-nisa, u birek il-frott ta' ġuftija ġesu. Isrimalik Marija bi grazzi d-mimlija, il-mulej u għamijak, il-birka inti fost il-nisa, u birek il-frott ta' ġuftija ġesu. Gloria al Messia del Ben, o Spirito Santo. Maria Santissima, urina l'intipuna, ad gisma talptana, Gesù le tue le talina, re te combinida in panna. O Gesù tie, affrina dubitna, parisna minnar ta' pifern, uccenna l'erbih kolla, specialmente da, li andò bżon il-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl li fakkarna f'sidna Ġesu meta ħabbar is-saltna taqna l-mistieq u tsejjaħ għall-indiema. Aħna u nimmeditaw dan it-tielet misteru tad-dawl kemm toqgħod tajjeb l-istedina li ħallilna San Franġisk tas-Sisi f'waħda mit-twissijiet l-aktar żbieħ tiegħu li huwa kiteb lill-aħwa. Kiteb hekk. Ħuti. Ejjew il-kol kemm aħna nsamru l-ħarsa tagħna fuq ir-rajiet tajjeb li sofra l-passjoni fuq is-salib biex isalva l-innaġġ tiegħu. In-naġġ tal-mulej imxew warajh fit-taħbit u l-persekuzzjoni. Lil-ġema miġbura Ġesu jmur iħabbar. L-indima u s-saltna biex lena jikabbar. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Nsejt nejdilkom il-messaċ. Maria għaletek, mela jew u lidi ta' qalbi, umu fuq riġlejkom il-lejla. U mal-ewwel ċans li jkollkom fiċċu saċerdot u nxtetħu fl-ġleħ u żwitaw qalbkom quddiemu. Ejja Spirtu Qaddis, ejja permezz tal-interġessjoni qawwija tal-qalb Immakulata ta' Marija la rusa l-maħbuba tiegħek. Missierna li inti fis-smawiet,
jitqadi sismekti li sant natek, ikun dak li tirtint, kif il-sema jek daflar. Isni Marik Marija, bi grazzi il-memlija, il-mulej u għamijak, il-birka jinti fost il-nisa, u birk il-frott tal-ġuftija għdisa. Isni Marik Marija, bi grazzi il-memlija, il-mulej u għamijak, il-birka jinti fost il-nisa, u birk il-frott tal-ġuftija għdisa. Isni Marik Marija bi grazzi il-Biblija, il-mulej u għamijak, il-birka jinti fost il-nisa, u birek il-frott ta' ġuftija ġesu. Isni Marik Marija bi grazzi il-Biblija, il-mulej u għamijak, il-birka jinti fost il-nisa, u birek il-frott ta' ġuftija ġesu. Isni Marik Marija bi grazzi il-Biblija, il-mulej u għamijak, il-birka jinti fost il-nisa, un birek il-frott ta' ġuftija ġesu. Isni Marik Marija bi grazzi il-Biblija, il-mulej u għamijak, il-birka jinti fost il-nisa, un birek il-frott ta' ġuftija ġesu. Isni Marik Marija bi grazzi il-Biblija, il-mulej u għamijak, il-birka jinti fost il-nisa, un birek il-frott ta' ġuftija ġesu. Isni Marik Marija bi grazzi il-Biblija, il-mulej u għamijak, il-birka jinti fost il-nisa, un birek il-frott ta' ġuftija ġesu. Isni Marik Marija bi grazzi il-Biblija, il-mulej u għamijak, il-birka jinti fost il-nisa, un birek il-frott ta' ġuftija ġesu. Gloria al Messiru l-Eben u l-Spiritu Santo. Marija Santissima u lina l-inti jomna, għalik jisma tal-btana ġessu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O ġessu tijie jaqfrinna d-nubietna, ħarrisna minn-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbiħ kolla, speċjalment dawk li għandhom bżonn aktar l-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawk li fakkarna f'ġesu, meta tbiddel quddim l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Jien wiċċek infittex mulej, la taħbix wiċċek minni. Kemm toġobni din it-talba tas-sabmista mulej. Din hija lajta tiegħi wkoll li nara lil wiċċek mulej b'mod speċjali fil-paġni tal-Evanġelu li jippreżentaw lil wiċċ ferħan tiegħek meta żakkew laqak għandu d-dar. Meta Marija dilkitlek saqajk bifwieħa tiswa ħafna. Meta inti lqajt għandek li tfal iż-żgħar. Meta inti rajt tant nies ferħana wara li tajthom il-fejqan li xxenqu għalih għal tant snin. Lil-wiċċek mimli bżieq u mbenġel tiegħek bid-daqqiet ta' ħarta li qlajt. Lil-wiċċ li quddiemu wieħed jaħbi wiċċu minnu għax ma kienx għad fadallu sura. B'dak kollu li għaddewk minnu. Imma dan mulej jibqa' l-istess wiċċ li fit-trasfigurazzjoni tiegħek deher issa jiddi bdija tal-għaġeb għax kien qed jirrifletti fuqu is-sebħ u l-glorja ta' Alla missierek, għax int stess qed tinna li minn ra lilek ra lill-missier. Marija qalt inna hekk. Irrid b'urġenza konverżjoni mid-dinja u b'mod speċjali mill-ħames pajjiżi. Hawn bruda kbira fid-dinja. Qegħdin iwarbu lilu l-ibni Ġesu mid-dinja. U ma huma jikkalkulawna xejn. Hawn wies materjaliżmu. Mhumiex jagħtu każna. Moħħhom biss fl-affarijiet materjali u mhux f'dawk spiritwali.
mumiex jagħmlu investiment tajjeb għall-ħajja l-oħra. Tinvestux f'dak li huwa materializmu, imma tafu fejn għandkom tinvestu, f'dak li s-susa ma tistax tmissu u lanqas il-ħallelin. Hemm għandkom tinvestu. Fuq l-olja tat-tabor jitbiddel bid-dija, u miegħu jitkellmu Mosse u Elija. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Ejja Spiritu Qaddis, ejja permezz tal-interġessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija l-arusa l-maħbuba tiegħek. Missier darienti fis-sewiet, jitqaddi s-svegti li satnatek, ikollek tirtilki fis-semek dak-tar. Isni Malik Marija bi grazzi t-bibrija, il-mulejju għamijak, il-birka jinti fost il-nisa un birek rifrot ta' ġuftija ġesu. Isri Marik Marija Migrazi Bimrija, il-mulejju għamijak. Il-birka jinti fost il-nisa un birek rifrot ta' ġuftija ġesu. Isri Marik Marija Migrazi Bimrija, il-mulejju għamijak. Il-birka jinti fost il-nisa un birek rifrot ta' ġuftija ġesu. Isni Malik Marija Migrazi Bimrija, il-mulejju għamijak. Il-birka jinti fost il-nisa un birek rifrot ta' ġuftija ġesu. Isni Malik Marija Migrazi Bimrija, il-mulejju għamijak. Il-birka jinti fost il-nisa un birek rifrot ta' ġuftija ġesu. Isri Malik Marija Migrazi Bimrija, il-mulejju għamijak. Il-birka jinti fost il-nisa u birek rifrot ta' ġuftija ġesu. Isri Malik Marija Migrazi Bimrija, il-mulejju għamijak. Il-birka jinti fost il-nisa u birek rifrot ta' ġuftija ġesu. Isri Malik Marija Migrazi Bimrija, il-mulejju għamijak. Il-birka jinti fost il-nisa u birek rifrot ta' ġuftija ġesu. Isri Malik Marija Migrazi Bimrija, il-mulejju għamijak. Il-birka jinti fost il-nisa u birek rifrot ta' ġuftija ġesu. Gloria al Messiru Leben o l'Espiritu Santo. Maria Santissima, urina l'intiomna, għal-jikisma tal-bdana ġessu li twila tal-ina rritu kumbnida mħanna. O ġessu tijie, aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbiħ kolla, speċjalment daw li għandhom bżonn il-ħnina tijie. Il-ħames misteru tal-daw li fakkarna fġessu, meta waqqaf l-Ewkaristija it-tifħira tal-misteru tal-Ejt.